Meta fl-2012 sar it-tieni ftehim brabta mal-art tal-Lavembra f'Ħal-Qormi intuża kejl ta' 22 sena qabel. Din hija konklużjoni oħra tar-rapport tal-Awditur Ġenerali li kien ċar dwar ir-responsabilità politika li ġor l-eks Ministru Jason Azzopardi. Tkellem dwar dan il-punt l-eks Segretarju Parlamentari Michael Falzon li brabta ma' rapport differenti tal-Awditur Ġenerali refa' responsabilità politika minkejja li esprima riservi dwaru. Dan il-każ fih, mela, l-iktar ħaġa li hemm lampanti, ħalli nies jifhmuna. Inbiegħet xi ħaġa fl-2012, imma xi ħadd iddeċieda illi l-prezz ma jkunx tal-2012, imma jkun tal-1990. Dik hija biex in-nies jifhmuha. Meta infedat ċens u għaddit l-art lil min għaddiet, lil kumpanija partikolari, xi ħadd iddeċieda Alla jbierek. Illi l-prezz ma jkunx ta' 2012 imma jkun ta' 1990 meta ingħatat l-art oriġinarjament. Ġifieri immaġinak issib xi ħadd li huwa baċċun biżżejjed illi jgħidlek ara ħanbelek din illum. Din illum tiswa 9 miljuni. Imma għalik, għax hekk m'hemmx kelma oħra, għalik bil-prezz ta' 22 sen ilu. Kif diġà rappurtat mill-ftehim aħħari l-gawda l-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zaren Vassallo li saħansitra kien ammetta li kien hemm Ministru li kien jaf b'dak li kien għaddej. Vassallo kellu ftehim mal-Marsovin u oħrajn li kellhom isma fil-birrerija. Ftehim li kien jgħid li biex Vassallo jieħu l-art f'Ħal-Qormi jridu jitneħħew il-kundizzjonijiet, xi ħaġa li ġrat fi żmien rekord. Tneħħew il-kundizzjonijiet kollha li kien hemm fosthom li l-art trid tibqa' għal użu industrijali. F'dak il-każ kienet il-birrerija, illi dan għandu jkun ukoll immirat għall-eksport. Tneħħa dan kollu u Alla jbierek il-gvern ma daħħal xejn. Dik hija in a nutshell. Ta' min jgħid ukoll illi dan mhux kun f'każi oħra ftakar membri tal-Partit Nazzjonali jagħmlu dan f'7 xhur, f'9 xhur tlesta kollox. Dan f'jumej. Illum imbeda l-proċess għax tajjeb ukoll illi fil-fajl laqqas hemm min għamel it-talba oriġinali. Jiġifieri da veru waqgħet mis-sema t-talba donna. M'hemmx it-talba oriġinali. Il-proċess inbeda llum, l-għada approvat u l-pitada l-kuntratt. Quddiem fatti bħal dawn u ħafna iktar l-Awditur Ġenerali ma setax jaħrab minn dikjarazzjoni ċara. Fuq dal-każ ma setax ma jgħidx għal darba tnejn tlieta l-Awditur Ġenerali li għandha tintrefa' responsabilità politika.